Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jkun vuċi soda għall-Maltin u l-Awċin fil-Parlament Ewropew u se jibqa' jikber fil-Partit Popolari Ewropew li huwa l-ikbar grupp politiku f'dan il-Parlament. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia waqt intervista fuq Net FM. Adrian D'Elia kien qed iwieġeb dwar dik li se tkun id-direzzjoni tal-Partit Nazzjonalista fix-xhur u snin li ġejjin. Tul l-intervista, il-kap tal-Partit Nazzjonalista ħabbar li se tkun Roberta Metsola l-kap tal-delegazzjoni tal-Partit fil-Parlament Ewropew. Jiena ħankun qed inħabbar u formalment qed ngħid anke issa li Roberta Metsola ħa tkun il-kap ta' din id-delegazzjoni. Roberta Metsola ġabet kunsens wiesa' ħafna, ħdimna flimkien, nixtieq nibqa' naħdem flimkien u nara illi fix-xhur u snin li ġejjin inkunu qed nagħtu direzzjoni ċara lejn fejn irridu il-Partit Nazzjonalista jimxi fl-IPP, jimxi fil-Parlament Ewropew u x'pożizzjonijiet ħa tieħu Malta għall-inqas kif jaraħ il-Partit Nazzjonalista ġewwa l-Ewropa. Waqt l-intervista, Adrian D'Elia ringrazzja lil David Stellini li reżenja mill-grupp parlamentari għax-xogħol li jagħmel fil-Parlament u fil-Partit. U ferraħ lil Jean-Pierre De Bono li ġie co-opted wara elezzjoni fl-eżekuttiv tal-Partit u ringrazzja lil Kevin Kutajjar tal-li offra n-nomina tiegħu. U spiega li wara dan l-eżerċizzju demokratiku il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jsaħħaħ il-vuċi ta' Għawdex u se jibqa' jiltaqa' mal-Awċin. Il-beda tiegħi hi illi mhux biss aħna issa nimxu l-qudiem imma l-vuċi ta' Għawdex nisimgħuha. Jiena biħsieb nimur anke Għawdex fil-ġranet li ġejjin ħalli nitkellem mal-Awċin ħalli niggarantilhom illi mhux biss il-leħen tagħhom jista' jinstema' bil-persuna illi forsi jixtaqgħu li jkun hemm imma b'kull mod ieħor. Il-leħen tal-Awċin irdu nsaħħuha aħna nemmnu f'Għawdex, aħna l-partit ta' Għawdex, aħna l-partit illi jrid illi Għawdex ikollu l-awtonomija u hekk biħsibna nibqgħu sejrin. Mistoqsi dwar il-passli jmess anke fid-dawl tar-riżultati tal-elezzjonijiet tal-ġimgħa li għaddiet, Adrian D'Elia qal li l-Partit Nazzjonalista jrid juri vera li lest jilqa' lil kulħadd. Wasalna f'punt issa fejn nisir ridu jagħżlu. Irridu nibqgħu kif konna? Irridu mmorru lura l-antik? Irridu nibqgħu imweħlin fl-idea ta' dawk il-ftit li dejjem ħasbu li huma jafu kollox? Jew irridu vera nuru illi nimbidlu. Vera b'umiltà nagħtu messaġġi b'saħħithom illi lesti li nilqgħu lil kulħadd, mhux dawk biss illi kienu qegħdin hemm u qegħdin hawnhekk, imma lil kulħadd. U kulħadd huwa mistieden illi jiġu fuq il-mejda biex naraw dak kollu li hemm bżonn li jsir u nagħmluh flimkien. Jekk nagħmluh flimkien, nibdew mixin. Adrian D'Elia qal li l-Partit Nazzjonalista jrid jibqa' jħares il-qudiem u kompla bl-appell tiegħu għal dawk li jridu jingħaqdu miegħu f'din il-mixja tal-partit. Idru nimxu il-qudiem. Min irid jgħin ċara hemm l-ispazju. K'm'għamilniex biżejjed nagħmlu iktar. Imma min ma jrid jgħin, min irid joqgħod kwiet jista', imma min ħajjiġbed kontra, dak m'għandniex iktar ħinx nitilfu biex nibqgħu nittollerawh. Allura rridu nkunu miftuħin imma sodi ċari. Imma lesti illi nitkellmu, imma eventwalment il-partit irid jimxi l qoddim. U da blajnuna ta' dawk li hemm jekk iridu u ta' ħafna oħrajn li jixtiequ li jgħinu illi qegħdin imleb il-bin biex jiġu jagħtu daqqa tit u sallhom ħasbu li l-bibin għadhom magħluqin mill-ftit illi ma rriduhom xitlu. Jiena qed inkun ċar ħafna fid-diskors, it-tibdil li sar kien sew ma kienx hemm biżejjed, kien hemm minn provanzi fixkel. Millum il-qoddim it-tibdil irid isir biktar aqal, biktar saħħa, biktar rieda biex nimxu l-qoddim. Kristina Majra, Net News.